B'investiment ta' 8 miljun euro komplew ix-xogħlijiet fi triq l-imġar fin-Nadur Għawdex wara li għal kważi sena u nofs kienet magħluqa għal karozzi. Ix-xogħlijiet jinkludu l-bini mill-ġdid ta' triq, sistemi ġodda ta' sigurtà biex jonqos ir-riskju tal-inċidenti, il-bini mill-ġdid tal-ħitan tal-qiegħ u l-ħitan tas-sejjieħ u faċilitajiet oħra sabiex is-servizzi neċessarju jgħaddu minn taħt it-triq. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fisser l-importanza ta' dan il-proġett e kif din it-triq hija waħda ewlenija li minnha jgħaddu għexieren ta' karozzi kuljum. F'dan l-aħħar xahar u nofs iffokajna r-riżorsi kollha tagħna sabiex solvejna l-problema ġeoloġika ta' di triq, solvejna l-problema wkoll strutturali, għandna drawings kollha bil-lest u għaldaqstant propju din il-ġimgħa beda x-xogħol u ser ikompli miexi skont it-time frame sabiex ix-xogħol ma jaqafx, ix-xogħol jibqa' għaddej b'mod spedit u naraw li din it-triq li issa ilha xhur magħluqa tkun kompluta bl-aħjar mod possibbli. Fl-istess ħin tlesta l-proġett ta' triq iż-żewwieqa li sar b'investiment ta' madwar 300,000 euro. Din ser isservi bħala rotta alternattiva għal triq in-Nadur. Il-Ministru għal Għawdex irringrazzja lil ħaddiema kollha li minkejja s-sitwazzjoni li tinsab fiha Malta baqgħu għaddejjin b'xogħolhom fit-toroq għas-sigurtà tal-poplu Għawdxi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.